Il-gwerra kontra l-plastik, b'mod partikolari dak li jintuża darba biss, hija fost l-akbar battalji li bħalissa qed jiġġieldu ċittadini u gvernijiet madwar id-dinja. F'Malta mhux banqas, speċjalment meta wieħed jiftakar li dan l-iskart jaf jispiċċa fil-baħar li jdawwar l-gżejjer Maltin u jibdel għal kollox l-ilmijiet ċari kristalli illi mdorrijin ngħumu fihom. Il-preżentatriċi u personalità Clare Agius, magħrufa għall-attiviżmu li ilha tagħmel favur l-eliminazzjoni tal-użu tal-plastik, issa reġgħet ħallit marka wara li xandret FILMAT tagħha tiġbor biċċiet żgħar tal-plastik waqt li tkun qed tgħum u tneħħihom mill-baħar. Dak il-ħin jiena nibda ngħid dawn huma affarijiet li l-ħut, il-fkieren ħajaħsbu ikel. Allora din hija xi ħaġa normali li nagħmel li jienu nhom inkun qed naqbad daw il-biċċiet iż-żgħar li nista', speċjalment il-fishing nets u biċċiet anke tal-plastik illi ovvjament mhux se jagħmlu ħsara lili billi nitfaħħom hekk nittakjhom fil-malja u niġborhom u ngħid almenu pereżempju flok tkun kili ta' ħuta ġbarta u ħatta d-dar u disponejt minna. Fakret ukoll li l-ġlieda kontra l-plastik irridu niġġilduha l-kol flimkien. Fl-opinjoni tiegħi inna diġà snin nkunu kuxjenzjużi bħala ċittadini, imma jekk mhux se jkollna l-korporazzjonijiet il-kbar u l-gvernijiet jgħinuna b'liġijiet u mfurzar, sa nibqgħu naħsbu li nistgħu wiwa ħatta dil-borża. Hemm ħafna nies li saru iktar kuxjenzjużi u qed inaqsu s-single use plastic, però għadu wisq available. Magħna temmet ukoll b'appell biex naħsbu wkoll f'dawk li se nħallu warajna li fi kliem ġus ma ħoqhomx jgħumu aktar fi plastik milli fl-ilma ċar. Diffiċli li li tmuru tuħu pjaċir f'dal-baħar ċar li niftakar jiena minn tfuliti u tala għajnejk għal daw l-affarijiet li għada pitada sa jkunu iktar miżjuda din il-ħaġa li tfal tiegħi qabli l-awma tagħhom dejjem ħatkun iktar fi plastik milli fil-maċar.